Elezzjonijiet passati urew li l-akbar sfida l-bilanċ tal-ġeneru fil-Kunsilli Lokali ma tinstabx fl-imġiba tal-votanti, imma fl-ammont ta' nisa kandidati. Is-Segretarju Parlamentari Alison Zerafaċivelli qalet li minn 26% tal-kandidati nisa li kontestaw l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali fl-2019 kienu eletti 25.6%. Partiti politiċi jridu jkunu impenjati li jagħmlu ħilithom kollha biex sibu aktar nisa. Għaliex meta kellna aktar nisa fuq il-ballot papers, in-nies, il-poplu Malti Wawċi kien les li jvotalhom. Ir-reklutaġġ ta' aktar kandidati nisa mill-partiti politiċi hija fost id-9 rakkomandazzjonijiet. Rakkomandazzjoni minnhom se tidħol fis-seħħ b'mod immedjat għall-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju. Se titnaħħal miżata ta' €90 ta' reġistrazzjoni mal-Kummissjoni Elettorali għal kandidati tal-Kunsilli Lokali. Is-Segretarju Parlamentari Rebecca Buttigieg qalet li l-Gvern impenjat li jimplementa l-bqija ta' rakkomandazzjonijiet u li l-Partit Laburista se jkun qed iwettaq fost oħrajn. Il-miżura li jagħti taħriġ lil kandidati kollha tiegħu għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli, speċjalment lin-nisa, u rakkomandazzjoni meta jkun hemm lok ta' co-option. Ser nkunu qed nagħmlu għażla konċa li f'każ li jkun hemm l-opportunità jintgħażel il-kandidat mis-sess sottorappreżentat sabiex jimla dik il-vakanza, sabiex nassiguraw li anke matul il-leġislatura nkunu nistgħu naslu pass eqreb għall-ugwaljanza totali fil-Kunsilli. Għal-Kummissarju tal-Kummissjoni Nazzjonali għall Promozzjoni tal-Ugwaljanza u Chairperson tal-Kumitat Tekniku li fassal dawn id-9 rakkomandazzjonijiet, dawn il-miżuri huma meħtieġa għal pajjiż li huma magħmul minn nisa u minn irġiel u għalhekk għandu bżonn l-esperjenzi, l-erf u l-perspettivi taż-żewġ ġeneri. Qalet li n-nisa posthom mhux biss fl-edukazzjoni jew fis-saħħa, imma wkoll fl-oqsma tat-trasport, l-ekonomija u l-klima fost oħrajn. Inti jrid ikollok il-bilanċ fin-numri biex il-vuċijiet ikunu bilanċjati, biex jinstema' kulħadd, biex jinstemaw iż-żewġ. U allura dawk id-deċiżjonijiet, dak ix-xogħol, dik il-politika, dawk il-liġijiet, dawk il-miżuri ikunu iktar bilanċ għal-ġid finalment hemm xiex. Għal-ġid tal-pajjiż, għal-ġid tal-komunità, għal-ġid tas-soċjetà. Żiedet li bekk jissaħħu aktar id-deċiżjonijiet li jittieħdu u l-pajjiż ikun aktar effettiv fix-xogħol li jitwettaq.